Espert li kien jaħdem mal-Europol spjega l-qorti kienet prassi normali għal-jom li għandu biss rapport f'każ ta' ħruġ ta' dejta u mhux l-informazzjoni nifisha. Dan itqal mill-istess espert meta kien qed jirribatti l-argumenti tad-difiża ta' Jürgen Fenech li qalet li l-esperti ma kinux fehmu eżatt x'inhuma l-kompiti tagħhom. Meta quddiem il-Maġistrat Rachel Montepello komplet u kompilazzjoni tal-provi fil-konfront ta' Jürgen Fenech, il-persekuzzjoni qalu li l-qorti li rċivew dokument permezz tal-Eurojust u kienu esebeħ fl-atti tal-inkjesta. L-espert finanzja u insista l-Rati Malti ma kuntattjawx biex jirrapporta lura dwar ix-xogħol li għamel fl-2017 meta seħħ id-delitt. Id-difiża ta' Fenech sostniet li ġiet informata bir-reġistrazzjoni wara l-iskada żmien biex jiġu preżentati l-mottivi u żieda tax-xhieda. Waqt l-aħħar seduta espert tal-qorti George Nat jesibixxi kopja tad-dejta kollha li kienet ġiet estratta mill-kopja tal-mowbajl ta' Caruana Galizja. Il-kopja tal-qorti kellha tinżamm taħt siġill u tkun aċċessibbli biss għall-qorti. Il-partijiet jirċievu biss verżjoni ridotta li ma żvelax l-ismijiet, in-numri, id-dati u l-ħinijiet tal-komunikazzjonijiet mas sorsi tad-Defni Caruana Galizja. Jürgen Fenech qed ikun akkużat b'kompliċità fil-qtil ta' Caruana Galizja u l-kumparazzjoni se tissokta fil-jiem li ġejjin.